Il-Gvern għandu jbiddel ir-rotta ma jistax jibqa' sejjer f'din id-direzzjoni u fejn jidħol il-qasam tas-saħħa jeħtieġ ferm aktar investiment. Huwa dan is-sentiment espress mill-Assoċjazzjoni tat-Tobba li fi stqarrija qalet illi wara l-laqgħa tal-MCSD li saret il-ġimgħa f'Kastilja spiċċat ħarġet minn hemm b'dak illi sejħet mixed feelings. Il-mam fi stqarrija tkellmet dwar l-iżvilupp eċċessiv illi qed ikerraħ lil pajjiżna u żieda fil-popolazzjoni dawn huma fatturi li skont it-Tobba qed jitfgħu pressjoni kemm fuq l-infrastruttura u anke fuq l-isptarijiet ta' pajjiżna. Tant li kif rajna fl-aħħar 15 spiċċajna kellna ngħaddu minn ġimagħtejn ta' blackouts bla preċedent. Tuħ tad-dawl li ħalla impatt enormi fuq l-ekonomija, fuq is-settur tas-saħħa u fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Anke Mater Dei spiċċa affettwat direttament mill-qtuħ tad-dawl tant li għal xi ħin f'ġurnata partikolari iswali damu 50 minuta fid-dlam ċappa. Fl-istqarrija li ħarġet is-sibt l-għada tal-laqgħa tal-MCSD, it-Tobba qalu li jinsabu diżappuntati ferm għal fatti li fis-saħħa jidher li m'hemmx intenzjoni li jsir investiment addizzjonali. Bħalissa s-sitt swali addizzjonali f'Mater Dei li suppost jintużaw għall-emerġenzi maġġuri jinsabu ppakjati bil-pazjenti. Dan meta l-Gvern ma ddejjaq xejn itajjer 400 miljun euro f'dil fraudolenti li ma tagħna xejn lura bħala pajjiż. Apparti minn hekk il-Gvern iddeċieda li jipposponi ċertu operazzjonijiet minħabba l-fatt li hemm domanda enormi fuq l-emerġenza. Quddiem din is-sitwazzjoni, it-Tobba appellaw lill-Gvern sabiex b'mod urġenti jsir investiment estensiv fl-isptar għaliex in-nies jixir ilhom aħjar.